Bħala membru mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, Malta se tkompli taħdem biex tippromuovi dialogu ħaj u t-tisħiħ ta' drittijiet tal-bniedem. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge waqt laqa mas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres fi New York. Il-Ministru Burge afferma mill-ġdid il-prijoritajiet ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà u sostna twemmin ta' pajjiżna fl-importanza ta' fora multilaterali bħal Nazzjonijiet Magħquda. Ma' Segretarju Ġenerali tkellimna anke fuq ir-reġjun li huwa ta' importanza kbira lina, l-Mediterran, il-konflitt fl-Ukrajina u anke temi oħrajn. Minħa tiegħu Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda qal li Malta hija pajjiż b'relazzjoni eżemplari man-Nazzjonijiet Magħquda. Żied jgħid li jistenna bil-ħerqa li tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn Malta u n-Nazzjonijiet Magħquda.